Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Kit tal-li għaġbok tiġi għall-istedina tagħna. Inti kellek esperjenza xejn mhux sabiħa. Ejwa kellek podcast milux u interessajt ruħi bdejtu titkellmu fuq l-afterlife, ġifieri jiena bniedem li ma tantx ngħid minn xi xaddejtu hekk, fimt, ġifieri bidem inżomm ftit. Imma dil-biċċa xogħol intqajt magħha jisek ma tridx li ma titkellimx, ma tikx, fimt, qed xi ftit ħbieb tiegħi ġifieri. Ma ċisu kollox, fintu ċisu kuxjenza ma t-tik xisek. Stramba ħagħa. Stramba ħafna. Jiena kelli passatibes ħafna ġifieri u ħabbek spiċċajt l-istar ġifieri. Għamilt 7 ġimgħat ITU, batlek ritratt rajtu kif konti ġifieri. Ma dawk is-7 ġimgħat straight ġifieri jiena ma konx naf li għamilt 7 ġimgħat, fimt. Ma ddejt minn esperjenza li mhix ngħidlek li ma kontx nemmen ġifieri għax tisma' nies jitkellmu tajt l-Ostrija veru jew, ma mbagħad meta tesperjenza inti tibda tgħid li dak li bniedem se kellu raġun, fimt, hawn min ma jaqbilx. Ħansaqsik ħaġa qabel ma tibdilna l-istorja. Kemm bidlitlek il-perspettiva ta' kemm kont temmen li kont temmen qabel? Tiġi 100%, ħanajlek għaliex għax dawk in-nies li jisimgħu eżempju dal-podcast u ma jemmnux, ma ntihomx tort, għax jiena bħalhom kont. Imma met inti tesperjenzaħħa l-biċċa, tiġi level miegħu, fim ġifieri tgħid jiena ma u xorta ġifieri ngħidlek 100% inkun onest. Illum ġieli tilab li ma moħħi ngħid imma jiena għaddejt minn dawn l-affarijiet, fimt. Imma jisu bħala trauma ġiet għalija, fimt, titla' li kważi kuljum jiena ħaġa moħħi ġifieri. ċertu affarijiet mela, sakemm taċċettaħħa jibsa naqra, jiena biex ngħidlek. Jiena f'daw is-7 ġimgħat ġejt f'esperjenza jiena li rajt li l-nifsi libes biblu. U xaba ġuventur tfajliet ħana dik isom naqra mżellex bdejt nara isom libsin ta' nersis dawn. Ġifieri u bdejt narani li jien u imma konxu ta' li qiegħed hemm jien. Tara lilek innifsek. Ejja, u jien bdejt ngħid daw x'inhu jiġri, fimt, imma biex tifhimni eżatt, jekk jiena noħroġ idi ma narajiex idejja, ġast kemm qed nara biss, bħal meta jkollok kamera, ġast se tara biss. U mbagħad qisu beda jitlaq il-ħsieb. U l-ewwel ħsieb hemmhekk impressjonanti, rajt in-nannu tiegħi ilu mejjed xi 15-il sena. In-nannu tiegħi. Issa jiena biex ma nidħolx f'dettalji, jiena rajt nies, ħafna nies anke ħabba familjari u hekk nafhom. Ġifieri f'din f'dalna. U ma mhux ħajt l-esperjenza hija tifhimni. U rajt in-nannu tiegħi u kien hemm raġel miegħu dan nannu tiegħi u qed nikkomunikaw. Issa dan ir-raġel kien ħuħ li jiena m'għandix idea tiegħu, imma nannu tiegħi kien mhux kif nafu jiena, kien jintara flihu, imma mhux kif nafu jien, iżgħar fl-età, ġifieri, u qed fejn qiegħed jiena hawnhekk, ġifieri bajt u jisek it-tmur minn step għal step inti, u mbagħad rġajt mort qisu ġa post ieħor li qatt ma rajt bħalu ġifieri, u nimmaġina ħejwa kull imkien kannella, l-art kannella. Kannella jew vjola? Kannella kannelli suramel. Is-suramel kien. U mhux jekk ikun qed ngħidlek bini nkun qed nikdeb, il-post kien hemm affarijiet imma tgħidlix x'inhuma. La bini xejn, issa jiena min jafni jien nibża ħafna mill-ħamiem u mill-lasafar. Mhux l-lasafar ma ħamiem, srieda, aktar ma tikber l-affari, twelwirni hemmhekk nibża.
Ġifiri, it-nara ħabib tiegħi mejjet, ilu, għandu żmien, u jien bajna ħares li qed ngħajjatlu imma memħat talih. Qed tifhimni, jiena qed naraħ bil-ħamim miegħu u jien mhix nibża u jitmaħħom hekk. U jien dak il-ħin kif mhix nibża mill-ħamim, qed tifhem. U għajjatlu lilu jien imma ma bidix jagħti kasi xejn. Ħares faċċata naħa l-oħra u nara ħabib ieħor tiegħi. Ma tantx ilu li m'għadux magħna ġifieri, u kien jabbil qiegħda. U jien li dak il-ħin lalla taw fejn jagħtina. Fimt, ġifieri, u jisek tajt diħol ma ġifieri. Il-konxju hemm kien ġifieri li eżempju il-memorja hemm kienet. Qed nara jiena. Tafhom ġifieri. Jiena qiegħed nara bħal speċi jisek. Għalaq hawn inti u ftaħta x'imkien ieħor. Imma jiena ma nafx li jisni kont mejjet, tifhimni, jissu bħal meta xorti jisib bħal meta toħlom. Nsaqsik ħaġa li ma tantx isaqsuha, bdejt tisma' xi sounds jew hekk. Xejn. Totalment. Le xejn. Jiena kif ħanfehmek madonna, inti ħaddiela eżempju ġil qabditek. Imma mhux eżattament ħaddiela xejn imbagħad. Tajjat u ma jisimak ħadd. Jien hekk bdejt nitkellem u imma ma tisma' ħadd. Imma l-istorbju madwarek tisimgħu Le, xejn. Le, ma smajt xejn. L-nies jitkellmu xejn. Le, xejn. Kwiet immens, itnajlek kwiet ta' veru. Li jiena bdejt nitkellem u għal xejn. Qed tifhimni, qed nara affarijiet, mhux qed bħajsu kien hemm bħala kmamar u hekk, nies jimxu ma nafhomx, jimxu ma' xulxin hekk, ma jselmux. Qed tifhimni, tgħidli kif ikkomunikajt man-nannu iwa. Rajt li n-nannu ġifieri u kien hemm ieħor miegħu kellu xaru l fuq hekk. U komunikajt bil-kliem jew biħsieb? Jiena bdejt nitkellem man-nannu, mu bdej ħares lejja. Qed tifhimni, bdejt ngħidlu daħuk. Qed tifhimni, imma hu xejn. Jien qed nikkomunika miegħu hekk għalija beda jirraġuna miegħi, imma xejn ġifieri kliem u hekk, u jien bdejt ngħidlu daħuk. U għandok mbagħad talaq ġifieri. Ejja, mbagħad daqshekk, u mbagħad rġaj spiċċajt, issa jiena tgħidli kif taf li uħuh. Għax kif kien il-bniedem spjegajt jien ma nafux, ma laħaqtux. Spjegajt li tzijiet, qed tifhimni qalu li qedtilhom kellu xaru tikka bajda hekk troffa l-pija griża, sejja minnhom dit tikpi għalt li dak tziju tiegħi tagħha ġifieri jiġieħu n-nannu. Jien ma nafux il dak kien ilu mejjed laqas kontu li tiena, fimt. Ġifieri veru. Mbagħad li dħalt jisni iktar fija fej bdew jitkellmu mbagħad. Mbagħad kont jisni ġa kamra jiena. U kien hemm nies l-istess bħal meta kienu dawk jisom tobba. Fimt, qed nara li jiena wkoll jixbdu li jidi u ma jikkomunikaw bejniethom imma jiena ma tantx nisma' ma bdejx nisma' x'inhu ma jgħidu. Ma naf li dak jiena. Qed tifhimni u imissu li idejja li ħorin ewwel l-affarijiet l-oħra. Qed tifhimni panik ġad il-kamra rġajt mort fej fil-bidu. Bdejt naqta minn ma dik il-bidu kif bdejt lek. Tkellimt ma' tobba jew hekk li. Ara ħanejlek il-verità. Qatlek ma tantx nitkellem hekk. Jiena t-tabib qedlu isma' wara li kelli l-vista wara għaddejsu naħseb għaddew 3 xhur jiena. Qatlu isma' dotlu nsaqsika xi ħaġa, għalli għidletlu jiena kont mejjed. Għalli mhix mejjed essaċ, għalli kellek xi esperjenzi hekk, għatlu jiena ħabiex ngħidlu ħlom tħolma jiena, hekk għetlu. Għalli dik mhux ħolma, għalli ħafna nies jgħaddu minnha. U li raqafni ħafna tkellem rik illi meta bniedem jieħu l-opju, fimt eżempju jiena bdewtuna ħafna l-opju, xi kultant imutu jerġa' jiġi. Ħabba d-dożi u jiena peress li kelli problemi qabel, ġifieri kellhom jafsu iktar fl-opju jew inaqsu mhux bħal ta' bniedem, tifhimni normali. Ġifieri għaddejt minn dak il-perjodu jiena u iktar jisni mlejt daqsxejn. Qabel ma ġralek xi ħaġa simili ġifieri li toħroġ minn ġismek u tara lilek innifsek. Le, qabel ma qatt ma ġraw li affarijiet hekk. Qatt ma kellek xi esperjenza paranormali oħra jew. Le, paranormali kelli ma kontx nemmel loqqas, ma kelli konti għat, ma dik apparti x'konti għat ġa farmhouse ġifieri. Kelli ġifieri jekk trid inkompli jielek. Le, kieku interessanti, ġifieri ma. Issa ngħidlek. Apparti ġifieri it-tobba
il-tabib għallek li jaddu minna normali dawn. U ġifiri ma dawk li kienu għedin emmek ma tarafomx. Inti jek. Jew dawk li kienu għedin grupp. Le, jiena bdejt nara dejjem minn fuq. Ta' men sensa xina kont għamilt operazzjoni, darba minnhom di tal-pylonitis għalla fuq ix-xaq ta' sormi. U xin tek skot studenti jekk ħarsu lej sormi. Ġifiri, nafx għettejt, jista' jkun ġifiri, għalek għetlek forsi taraf xaħat li kien emmek? Le, inti. Kienet tkun iktar ostja. Għax inti għodni sal-lum għara, ilu sena u xarda għansajjan, għodni sal-lum ġili najt, musta titlalek, għafur jaddejt minna, ma tajt vera dal-affarijiet. Jew jekk ħammut. Jiena mħammur, qed tifhem x'ngħidlek. Nista' nifhmek in a way, għax eżempju jiena għaddejt minn di tal-out of body experience, ġifieri iwa vera ma tarax idejk. Ma tkunx taf fejn titmur, fejn tieħdu ki. Ma m'għandekx kontroll fuqha, ġifieri jekk jien naf alla ħadditek San Pawl, mhux inti tmur San Pawl, ħadditek hemmhekk. L-istess. Ġifieri ma kellex kontroll fuqha. Le, mhux eżempju jiena rajt. Meta taqbad timxi, jew ma kontx timxi, tiflokja. Isek jien qed nara biss, ma qbadx qed nimxi jekk ħriġ saqajja minix naruha, fimt? Xejn. U mbagħad niftakar, kien hemm kamra. Hemmhekk l-iktar li l-impressjonajt ruħina li hawnhekk għax wasalt fl-aħħar jiena fiha di. Kien hemm kamra fl-aħħar u kienet kollha l-oġġetti naf x'inhu ma jiena ħanajdlek sodda lilek, imma jekk qed nkun qed ngħidlek sodda nkun qed nikdeb. Għax hi forma biss ta' sodda, ma kull oġġett li bdejt nara bla forma. Bħal speċi jisu għandek sodda, fimt? U kien hemm min-nies fuqhom, għandek jisu ħafna fejn xuxin, għamilhom 6 wara xuxin, u niftakar minnhom u mbagħad. Forsi kont qed tiddurġu l-isptar stess. Interessanti, jara, ġifieri għajjimt li għax imbagħad niftakar kien hemm tnejn min-nies ħafna somor, u niftakar wieħed minnhom beda l-ewwel jew suwed? Somor. Somor jisom half-caste, qed tifhem jisu bħala Afro-Amerikanek. U niftakar wieħed minnhom beda mhux figura ġifieri kont qed tarahom bid-dettall. Ejwa, qed nara hekk tajli għaliex, għax wieħed minnhom ġibidli di. U jiena qomt u ġejt miegħu hekk. Imma jekk tarili wiċċu issa mhux ħanajlek dunewtu ġifieri. U qabad li hekk u tlajt miegħu. U beda jmellisni dan lili, u mbagħad tafani ġa sodda hekk, qabadni minn hawn. U minn saqajja kienu tnejn, imma l-ieħor il-bot. Hekk qed jaqbadni hekk u l-oħra ma' wiċċi. U tafani u beda jmellisni hekk. U kif jien irqatt hemmhekk, ħassejt nirqatt, stembaħt inħaw fin-normali. Fin-normali. Għax imbagħad niftakar stembaħt. Ħassejtek nieżel ġifieri. Kif ħanqbad infehmek? Isek streħejt jiena, qed tifhimni jisu dak il-pressure li kelli kif beda jmellisni beda jitlaq. Ġifieri u għaġġa qalbi qed jisni qed nistrieħ. Bħal meta biex nidħol fid-detalli eżatt. Isu kellek isu ġurnata ta' xogħol, jibsa stress, panika, ansjetà, depress. U mbagħad jisek ħadd mediċina biex torqod, tħossok inti jisek ejja, fimt? Relax. U mbagħad irqatt hemmhekk u kif stembaħt eżatt. Ħassejt jisu xukjatura. Qed tifhimni, ħassejt jisu ġara minnaw. U ovvja jiena ma kontx naf li konti li 7 ġimgħat qed tifhem. Hemmhekk ix-xokk tiegħi meta dak bajt nġibu qudiem għajnejja li jiena stembaħt, ħarist lejn il-body tiegħi, inti jkollok libsa fimt u ma tajtx każ. Jien minna li tħalt il-bieraħ u qomt l-għada fimt. U niftakar ġew tal-familja ġifieri u ħija eżempju dejjem preżenti hemmhekk dejjem, kull meta niftaħ għajnejja u tfajla l-istess ġifieri. U l-ġenituri, fimt. U niftakar kif bad nitkellem hekk, di baġa moħħi jiena meta stembaħt.
niftakar kien hemm kuġinti u hekk u bdejt nitkellem magħha għattili isma' għattili kif inti? Għattila ftit tkun jien, għattila x'ġara jien, għaltli inti ilek 7 ġimgħat hawn, tala 7 ġimgħat. Tala mhix il-bieraħ tħalt jiena, għaltli 7 ġimgħat, għaltli inti kont qed tmut, għaltli mejjed kont. Bdejna nistennew it-telefonati li naqta nifsi għax kelli toqba u hekk u għaltli bdejna nistennew it-telefon anke qudies għamluli ġifieri ħabib tiegħi nirringrazzjah minn hawn milli qudiesa wkoll ġifieri, nirringrazzja għan-nies kollha li ġew jaraw nis-support. Għaltli lek 7 ġimgħat, għaltila x'ħol maħlom tien, għaltli ħlom tiena. Issa qalu bdejt naħseb jiena li ma dawk is-7 ġimgħat jien ma niftakar xejn. Is-7 ġimgħat mhix ċajta għandek xahar. Kemm kienet twila l-esperjenza li kellek? Għalhekk qed ngħidlek fiha f'dil punt ġej, issa jiena dħalt fid-dettall bdejt nitkellem ma' tobba. Jiena lejn l-aħħar kont fil-ħażin. Jien lejn l-aħħar kont bħal speċi bħal dak il-persuna li joqsu l-griżma, fimt? Jisu bħal meta l-ġenitur jistenna telefonata li miet. Qed tifhem ġifieri f'dawk is-7 ġimgħat ma niftakar xejn. Imma f'dik il-ftit sigħat li kelli hemmhekk jisu ġrali hekk. Kont f'xi punt kritiku ġifieri? Ħafna, eżempju, missieri nisimgħu jgħid li għamlu ħabta bdew jgħidulu eżempju llum l-aħħar. Qed tifhem kien il-ħadd. Eżempju, ħabib tiegħek kien ġara nispiss għalli missieri qallu llum l-aħħar, fimt? U kien hemmhekk li ġarek. Li ġralek? Ġifieri malli l-ossiġnu, għax jiena kelli frixa, kollox, marli totalment kollox ġifieri. Bdew jistennew nimut, fimt? U mbagħad kif taħt għajnejja jiena niftakar qabadni pipi u jiena naf kif tħalt, ma kif qiegħed ma nafx. U niftakar hemmhekk ix-xokk qawwi tiegħi li ma kontx naf x'għandi u ma rridx ninżel mis-sodda taw x'għandi jiena, saqajja xejn mejta. U kif ħajarfawni n-nies, lallu kif ġara jiena u kif dħalt it-tojlet ħarist lejl mera. It-tobbatlu u għafratlu dak jiena. Għalli mela qed ngħidlek. Qed ngħidlek ma jien naf li bidnem b'saħħti minn ġewwa, fimt? Imma dak il-ħin qed ngħidlek il-guilty u da bess ma sajx naċċetta, fimt ġifieri li bil-forsu. Alla mela kemm ġej tajjeb la nimxi jiena qed tifhem. Mbagħad niftakar fej kont nirringrazzjaw minn qalbi ġifieri niftakar tabib kien qatlu jien delizzju jien qatlu futbol għalli nsieħ. Qatlu ġim għalli insala, so niftakar mort fej kelli support u hekk u niftakar bazzok ta' xkupa u bdejt nitrenja bih u niftakar wieħed minnhom qalli x'inti tagħmel għatlu mhux nitrenja għalija jien nissin narfa dak il-pjanu ġifieri zok ta' xkupa mela xejn ġifieri għatlu le għatlu tabib għallina mhix veru tabib għalli ma jiena bniedem hekk fimt ma naqtax qalbi. U niftakar bdejt, eżempju l-lum sok ta' xkupa, eżempju għamil ġimma bieħ, un bdejt nibda bil-bar waħeda. Fimt, eżempju għamil ġimma tajn oħra biha, mbagħad kif bdejt narfa 1-1, fimt. U għal-grazzja tal-lum jatawna għamil podcast miegħek, fimt, ġifieri ma tittaqta' qalbek. Le, qatt ma tittaqta' qalbek, anzi koraġġuż ta' vera, ħanilek, biex tgħaddi minn dik l-esperjenza, trauma u hekk. ħadd ma jista' jkun jaf il-livell u ħafna nies jgħidu jisimgħu jew hekk għax kemm il-darba mhux tiegħi ma nisimgħu dak tewdin, dak il-moħħ, dak il-loppju. Allura ma tarux minn wieħed għal modu fi ħajmen. Hemm xi ħaġa misterjuża. U b'rispett kollu għax jiena kien hemmen bniedem eżempju jien naf bniedem li rajt hemmhekk, fimt, ħajdellili jidher it-tifel tiegħu minn jekk veru dal-affarijiet, ma jidellili dak ftit nafu jiena, qed tifhimni xi ngħidlek. L-esperjenza l-oħra kif? Issa l-esperjenza l-oħra ħanajdilek għax naf li joxbuk daw l-affarijiet ta' ġifieri. Jiena kont jgħid ġa farmhouse Sawda xi ġifieri. Taf tgħidli ma l-akkwata? Le, ma mbassa wara dan ngħidlek eżatt. Insomma, aħna monna divertiment, fimt, ġifieri dan ilu mhux snin ta' ħafna, ma forsi ilu 4 snin 3. Xi ħaġa iktar insomma qabel il-Covid. Monna u tħallna ġa fiha u dik kienet antika ħafna.
bir-rixtelli son bħal ta' ċimiterju. U kienu bitnejn. Kienu ġiex daw. U Milux kellek podcast inti. U għed minnom naħseb ġafija mar. Kif beda... ġiex postijiet? Ġiex farmhouse, fej xuxin. Waħda antika, waħda moderna. Għax kif smajtu. Ta' Fabio ġuż. Kif smajtu. Uħuħ. Il-mara t-tilena għara u t-tilera du fejmur, jena t-tile fejmur neħnaw. Insomma, u jena l-istess kont, jena ma kont nemmen xejn ġifiri, ma raqat wahdi għam il-darba u f'postijiet ġifiri, ma nemmen xej. U da jeni għadġad il-farmhouse jena, u kienet antika, u jen biex neċajta l-sabi bdejt najdilom u l-kuġini tijajek, u t-fajl għattilom il-lumi u bud, għax veru kif jeda, għabud kien jon, u s-tamel film horror, eżatt. Imma kien fil-ħodu, u nixorbu għek, natu pieċir, insomma, u kif konti għad fil-kamera fuq jien, wahdi, u bdejt nisma, għaddu xinu minn. U kienet titla tara ċek, un bat għandek kullutur, u bħefnek mu marek fej xuxin. Fimt, u għad forsi għaw xaħatta u jien, u insomma u kienem ħulmara miej, ħulmara du zaħir. U labbaċa statek, u insomma, u nsil tisfelu maċċejn jien, minna lija, u ħulmara baqem. Għaddi ċisija, nizel jieġri, għalli kita mill-li pieċi, għalli wastanni fej il-pa. La wasek fej il-pa jadaw deċien, għalli miex ħanqota u beda jikpi. Għatlu ġara għalik, għallit nisma l-affarijiet, għatlu dok aħna jemmin għawja, għalli u jikbida. U għassaltu, ġi għaleh missiru u telaqlem. Għastja? Mela, baza. Mara xaħġa jew ġassamu? Li għalli smajt, ma bat wara bida jgħidli. Għatlu sajt għatli dak il-ħin jien. Għodu zaħi miskit u għer, kellu sabu mezzana biex jitlaqlem. Marti jintħalt fil-kamra msomma rġajt u xrobna ħafna fimti ġifiri u konċurban. U bdejt nara l-mera. Kienet antika ħafna. U bdejt nara l-mera jekk. Inħares leja. U warajja nara del. Għaddej. Għadok il-ħin ma konċi għedsel den hu pieċijin. Tifimni. U bdejt nisma zwimel fil-kullutur, jiċċal u jiġru. Zgur zwimel? Ħosta zwimel. Viċin ta' zwimel. Dok il-ħosta jisu bil-bit. Niftaħ. Ma nsib xej. U ma nsib xej, u jgħaf kullox, Iktar viċin naħseb ta' bħal boċċi għaw? Li, missa najdlek, ara, ċert li zwimel, għax għandi l-kunjata jena dilittanta ħafna. U kien eċtrad delitti għawċin. U kienem storja f'dan il-post li qabel fl-antik kienem mit-torok niftakar tgħidli u kienu wadbu xi baby għal-isfel minnem. it-torok u jina għamiltu ma' plażwana ġifiri bekk zwimel, tifimni. Ma naħsibx li taħdem ma nafx. L-opinjoni tiegħi ma naħsibx li taħdem. Iktar hemm ċans li hemm il-fenomenu jaħdem mod li bezzak, mhux eżattament bil-fors ruħ jew xi ħaġa oħra li xi ħadd mitemmek, fimta jekk ir-ruħ hija live stream. Il-feed jinqataw inti daqshekk m'għandekx taqsam iżjed ma' din id-dinja. Aħna din two sides of a coin. X'jiġifieri two sides of a coin? Inti bħal meta jkollok munita. Il-munita għandha ġiex naħat ġiex faċċati. Sawa? Nofsna qegħdin hawnhekk qed nikkomunikaw issa u nofs li ieħor ġej minn x'imkien ieħor. Fimt? Is-sinti mort in-naħa l-oħra. Fimta? Hawnhekk kif inti tinqata' l-feed jispiċċa m'għandekx taqsam ma' jiġifieri l-irwieħ. Nsijom. Maħna. Jena meta ġarali hekk. L-esperjenza li esperjenzajt inti ta' paranormal hija totalment differenti. Hija xi ħaġa biex jew tanqallek il-biża jew tanqallek il-kurżità. Jiena ma rajtx eżempju nies jew ma rajtx. Xi ħaġa sewda. Li hija xi ħaġa fucking komuni f'ħafna. Dik ma rajtix darbimma, issa ngħidlek. U dal-ħost ta' baby u ta' mara tajjat, dejt nisimgħu imma jiena. Baby jista' jkun anke qattusa ġieli ta' ħost ta' baby jew xi barbaġan. Dik kienet ġaleli hija? Barbaġan. Ġaleli ġifieri mdawra. Qed tifhem ġifieri jista' jkun hekk, imma jien dak li dejt nisimgħu baby. Qed tifhimni, imma mhux waħdi għax hawnhekk jien ma ċejn mal-ħadd ġifieri hemmhekk. U insomma, u jgħid il-kamra jien.
għal-bidu bdejt inkompli, bdejt nħu biex ma' l-affarijiet. Umbak kien hemm portiera. Umbak kien hemm portiera l-gallerija. U sħubi u hekk u ħija kienu din isfel. Fimt? U jien bajt naqġa l-kamra. U di l-strina portiera kienet viola u jien mbagħad bin-nervi. Nibdejt nalaqad il-portiera biex ma jidħolx dawl. Fimt? U jien mmur fuq is-soddek narġa' nara id-del tad-dawl, nagħmel hekk kont infetaħ. L-ostja men jien, u jimdejt najd mux naqa jien. Unba spiċċajt nagħmel, jekk tarani tajt x'inhu jagħmel. Nalqa l-portiera, nimxi blurek fuq is-sodda nintafa' u tibqa' magħluqa kif nalqa għajnejja niftaħ infetaħ. Unba bdejt nopexi. Jien imma marraba darba battu qaċċatta dil-portiera, qaċċatta. Insomma, u ma ċej il-ħadd għax għattit nimmaġina jiena, fimt. U Lada, jedin hemm insomma, u kien hemm il-kelb taħija, kellu d-lustinaw, xejdulu bħalissa, daw ta' ċomċat, il-French Bulldog, u du għadu baby. U du għatma nebeħdu l-kelb, kienu du zaħir, un tafu kien hemm minn 4 antik, Lada. Un tafu ħdejħ, u bida jimbaħdu l-kelb, għaddu ġarru l-kelb, du għal-ħin. U jimbaħ li l-4, jimbaħ insomma du l-kelb. U waqaf jimbaħ, u għad ma fil-dojru. Insomma, ok, kena tifel zaħi maħna u konna din fej il-pool u mort il-toilet jien. U tant kien antik li l-bib ta' toilet kien fil-roll jibes antik. U jien provajt nalqu u ma stajċ nislu kien jibes. Ħriġ mit-toilet, daħal da' tifel, ġifiri, ġa toilet forsi kellu 4-5 u nisma glim il-luket. Għad kif jista' jkun jien dok il-ħin, għad għalu, u t-tifel maħriċ minn ġat toilet ġifiri, u ġim issiru ta' xkem tal-bib ġifiri u hekk, u sabu mitluq it-tifel. Astja? Ejja, sabu mitluq, ġifiri, jekk qed jismana hekk forsi jafxin ngħid mela. U mbagħad ma nafx bedi xikpitax nsejt. Insomma, u għaddiet. U għad kif jista' jkun da t-tifel jien niżel il-luket. U għedin, barredin nitkellmu hekk, u kien hemm it-tifla ta' kuġin tiegħi u għabdet tajjat. Għalt li għattaleġġa kif qabad jidla hekk mbagħad. Taleġġaru lek jien. Għalt li huwa xi ħadd. Tala mhux aħna jien hawn, għalt li għalt li mbuttani xi ħadd. Tala mbuttak xi ħadd jien, u mbagħad jisek tidħol naqa' fid-dettall. U mbagħad badna nitkellmu mela dikrotek. L-oħra samatek. Insomma, għat mela Grupp, sieħu, esperjenza jtu. U fil-ħodu, l-għada, għattirt nkunu x'inhu jiġri jien, għattirt nkunu f'naqjien. Insomma, qiegħed ġa l-kamra, qiegħed waħdi u l-istess arġeb nisma' l-bib jinfetaħ. Ftaħt il-bib tiegħi u nara, mhix biex qed ngħidlek ta' hemm minni, il-bibien miftuħin eżatt jekk tidħol sieq, eżatt miftuħin jekk kien hemm 5 bibien, eżatt miftuħin l-istess. Nagħlaq il-bib tiegħi u jingħalqu ta' qed ngħidlek hija, u mbagħad bdejt nibża ħan ermi hekk ġifieri, u mbagħad ftaħt il-bib tiegħi, raġgħu nfetħu mort niġri ġa wieħed minnhom biex nara kemm ma kien hemm ħadd. Il-lostja tmen jiena. U mbagħad. Immu l-lostja kieku. Mbagħad bdejt. L-pakkjaw nitla'. Lara tuf kif beda fis-salita fil-għodu fil-vapu. L-għada fil-oqa u l-għara tuf kif beda ħireġ. U mbagħad niftakar kien hemm marra ta' kuġin tiegħi kienet billej qabdet tajjat, kienet darjeda u kellha girfa u hekk. Assja? Ejja, kienet kierat ngħidlek esperjenza u qegħdin billej nitkellmu ġifieri. U dak kien isu kien wissu hekk, dik is-sħana u hekk u kien hemm ġardina. Naħseb laqas ħadd kasa jiena, dil-ġardina kienet wera antik. Qed tifhem minn daw ix-xogħol ngħidu, u kien hemm bandla antika biċċanjama. U tinħores li għadinek lej il-bandla. U konna jenu kuxin tiegħi, għattu di jien qed nurasew. Għatlu xi ħan iġġenna u ta'. Għalli għattu dik tiċċala l-bandla. Bħal meta bniedem jaqbad hekk u jitlaqa'. U ma kienx li. Alla, żgullu li, di ma tiċċala għad il-bandla. Qed tifhem, imma bdejt ngħid imma dot narawhom jien dal-affarijiet jew qed tifhem affarijiet u mbagħad kulħadd jixxerja l-biċċa tiegħu. Tal-biża kienet, ġifieri kienet esperjenza li u mbagħad niftakar ċempilna s-sit għax imbagħad bdejt ngħid da x'affarijiet huma ċempilna s-sit u għalli u jisu kien tlabni ħafna deposit
lura, għax kemm għamilna ħna, forsi għamilna ħanajlek l-ettijiem eżatt. Anke eżempju, kien hemm tfajla qalet li fuq is-sodda tagħha rat bħal meta jinxeħed xi ħadd id-dell tiegħek fuq is-sodda. Tal-biża, ġifieri. U mbagħad niftakar kien hemm kuġinti xemplet is-sit għattilgħidu tina deposit u flok minna biex neħdu pjaċi ġennen il-kulħaddu bellaħna hawnhekk laqasħaq. U mbagħad niftakar tant irribellajna miegħu li qabżitlu u għalinna mela dik kulħadd jekk Alla jbira kull min imur ġed il-farmhouse. U mbagħad għatlu tal-ġimgħa nkellmu jien, għatlu mela. Għalli tgħidlix li tal-kmumar tal-portieri fjola u għatlu wkoll, għatlu l-kamra li kelli jien, għatlu triplix il-flus tal-portieri. Għalli ma ċatta, għatlu mela xamilt, għatlu jinfetħu jinalqu weħidhom dellijiet warajhom. Għalli mela sandikom id-deposit, mela, u mbagħad niftakar. Interessanti, għandi ħabib tiegħi ċettu, neħdu sem. Ħogda, issa ngħidlek fejn. Morru, vera. Ngħidlek hawn. Tfaċċettu gini pikku ħana noqdu barra. Jena ħadbas tal-bidu, tifimni ma mbagħad. U minn Murem ġifieri niftakar bdejt fis-sajt li xtaqt bil-forsi rid inkun nuf minn Murem. U konna jena kuġina tiegħi u bdejna nfittxu u sirna nafu persuna li marret hemmhekk. Bastja? Ejja, sirna nafu persuna u kontattjajni dil-persuna u hekk għalt dina mort it-tal, għalt li għatra għalt li ħallini naqa, għalt li xħlif zwimel jiġru, taħseb li tiġi dil-persuna l-ħra, Ismani, jena kontattjajta fuq telefon ilu ma tajdlix minieta. Ilu għax jisu 15 wara li monna. Jew inkella stanajlek fejn, għara mimmar. Jien kull mimmar l-istess esperienza ġifieri. U mbagħad naf mimmar biex jara u mara xejn. Imma daw li marru kif mortien hekk għall-irrieda dejjem xi ħaġa dejjem. Xi l-fenomenu dejjem ikun qablek. Dejjem qed ngħidlek u l-pija għax eżempju l-istess ieħor għax jiena kelli l-ħwienet. Niftakar ħabib ieħor tiegħi għalli għal-għawdex għalli ħamurġa u kif semmi l-isem. Osti ħadċoki sot l-allu minn. U metlu xej. Xej metlu. Tal-liba. Metlu xej, li ma ġiwa 15. Għatlu kif mortien. Għalli, u damar biex ju peċir, ovvja. Għalli smatlu għalli sajkut, għatlu xie mort emmek. Għalli, għatlu smajt affarijiet. Għalli xaffariet huma, għalli jien konna jienu tiegħi u tnejn oħra li jien kunu niġġieldu mal-oħrajn aħna għalli ħabba l-isturbju. Għalli sturbju għajjut, għalli dawk jgħidu mhux aħna tnajjat. Għalli veru minn. Eżempju ma talaw kopji. U kbira. U eżempju għadu l-bot minn xuxin. U l-għada fil-għadu eżempju f'dik il-ħin bidejlu siebu tajjax, mhux qed ngħajjat għallu, aħna għawdin għall-kwiet. Daw jisimgħu l-ajjat. U twerżi għalli u l-istess għalli ħsejjes ta' żwiemel fil-kulutur. Mela, għalli mela mhux u kien veru, siebi. Mela. Ma grazzi Kate. Thank you lejlek. Nafek siebi. Thank you anka jena. U għawguri ġbina. Jalla timprovja. Thank you. Grazzi siebi. Thank you. Grazzi siebi tal-għajt l-istadina. Xie esperienza inti meta kon żgħir. Ejja. L-ewwel waħda xek. Għandi l-ewwel waħda ejwa kelli 9 snin. Konnet niċċajta moħħti u taf kif nilagħbu flimkien. U f'daqqa waħda, u dak kien il-festa ta' Kristorjan niftakara ġifieri. Għawattala, daqqa bżetjiel u xi ħaġa u ta' tiflet jien bħala Kristorjan ma fimt taf kif. Dak uġi sentenzi biss. Dak uġi xkelmiet biss. Aw, moħħi xħinietta, il-verità. U qalbi jekk jisaħsejta f'sata ta' dak il-ħin, għet il-festa ta' Kristorja. Tifel għettek taf kif għadda niftakarni dak iż-żmien. Però għaddiet, wasal il-lejl, u niftakar fis-satija nofs fil-għodu. Namel toilet. Kien hemm missieri, għamna nagħmlu toilet u kien smajtu missieri kienu jitlaq fl-4 xogħol kienu sija u nofs qabel. U xi għamilna toilet u hekk u ġiet mort fis-sodda jien.
f'daqqa waħda x'inolli li żgħar biex impoġġi narġa' fis-sodda. Nara l-portiera. Kemm xi ħadd isa, kemm imissa, kemm xi ħadd missa minn wara. Għattillastja, l-kalma tiegħi mhux kbira li kienet. Għattastja, mutonna dak il-ħin. U għaddejt wiċċi biex norqod. U f'daqqa waħda dan li żar jola. U nisma' dak ir-riħ ġifieri jien bekk bqajt impressjonat. Ġeneralment il-ħarsijiet dejjem jew tara fint dellijiet jiena fis-sens qabad il-li żar da u liħ literalment mas-saqaf jerġa' jinżel fuqi u jerġa' jitla mas-saqaf bdiet nisma' dak ir-riħ immaġina tifel dak il-ħin ta' ġifieri. Għamilt ġifieri mbagħad u niftakar l-ħad li niżel li żar saqajja ħallili barra dil-biċċa huwa mid-sija naħseb ta' żgur jekk mhux iktar. Sakemm beda jbeġbeż żgur. Ma kienx hemm xi vent jew xi xejn u vent sajan ma kienx ħajitla sas-saqaf. Sas literalment u ma tgħidx kont nofs nirjiet ħanejdlek storja issa toħra nofs naħseb ġieli nkun nofs nirjiet ħanejdlek di. Insomma literalment niżel minn dakinhar li hemm ġifieri ma raġġat li darba oħra dil-biċċa tax-xogħol u fimni qulni dajb kollox ġieli fimni. Dik il-kelma qatt ma rġajt dik l-istorja fimni. Imbagħad li ġrali ma' żmien. Dak iż-żmien għajtew dan fuqha sa flaxija ġifieri. X'kien il-verità x'kien jetta ħassejt li qed xi ħaġa. Però mbagħad wasal il-lejl fimni. U però x'ħebet il-li żara din niftakar sal-lum. Ostja taħnina Madonna qed il-qalba ħabba li jedd fil-għodu. Ġifieri ma inti bqajtaw dan sa dak il-ħin ma bqajx nawden però flaxija x'kien rajt il-di mill-ewwel moħħi jemmar. Niftakar, ġifieri moħħi għaddej xi sinjal jien. Tal-portiera li xi rajta tagħmelek minn wara. Għaddej xi tbesbejża jien, taf kejf? Però mbagħad x'fimta tal-li żar ġifieri. Fimni jiena li qgħod nisallum ġifieri tal tgħid temmen falla, nemmen falla, mhux fit-tnejjes u kulħadd. Hemm xi higher power li nemmen jien fimt u xorta ġifieri ma tlejtx assis. Ġifieri il-bespejża ta' hija li fimni forsi ma nafx ġex kien qabbad ngħid. Ma nafx. Ġemmi oltre u impossibbli li Sajan, u ma tgħidx pereżempju ma konti għad nofsnerijiet, issa ħanejdlek fejn għandi l-oħra bid-dubju għandi storja ħarax mhux darba ġodi konna naħdem il-Freeport jien. Biex fil-break aħna kien nofsija break, konna mmorru nordu. Issa, meta norqod, jista' jkun il-moħħ joħloq dil-oġġett x'ngħidu la di tal. Alright. U hija li talqek hawn. Li talqek Madonna x'jgħidu la bħalissa. Ħelħeldiela, proset. Issa, di mhux ġati darba jew tnejjin. Jew tlieta ġifieri, kemm il-darba. Flaxija tant kemm kont rajta mbagħad kont ngħid għadha la nerġa' norqod ostja nipprova niftaħ għajnejja ma jinnexxilix taw l-aħħar nara vera titla' u nisma' ħanka tjiela minn fuq it-trakk, it-tarax ta' trakk. Però jiena ħobb naħseb ħafna sajja qed tifhimni jista' jkun il-moħħ u biss kien jiġrilek. Hemmhekk biss iwa. Hemmhekk biss. Però jista' jkun sajjan dil-biċċa tax-xogħol jista' jkun il-moħħ joħloqha. Għax inti tkun jitriqet skomdu, inti ġo trak sajjan ħattella saqajk fuq dashboard fim nuħa torqot naqra. Ġifieri dik jista' jkun għandi spjegazzjoni għalija li l-moħħ joħloq dik il-ħolma tkun vera nofsok li qed nofshom mimqajjem. Dak it-tip imma li anke kont nisma' tip ġifieri tira l-passi għal-matrak minn matrak u qed nistenni jaħraq batni ostja dak it-tip ma jista' jkun il-moħħ dik joħloqha. Mhux ħanħalla tagħmel l-ewwel waħda. L-ewwel waħda dik ngħidlek ċert li xi ħaġa. Ġifieri dik qed tiġrilek on a daily basis. Din tal-Freeport li kont naħdem dejjem bil-lejl. Hemmhekk kienet tiġrili ngħidlek 4 darbiet fil-ġimgħa 5 ta'. U ma konx norqod ġifieri dejjem l-istess biċċa, però mhux dejjem l-istess biċċa dejjem l-istess sajt kont nagħżel jiena ta' tarqat, però dejjem jitfgħu l-containers mhux ħadd issib dejjem l-istess, ġifieri bekk naħseb ukoll jiena jista' jkun li l-moħħ joħloq għadin peress tkun jitriqet pożizzjoni ħażina tal-ħeddiela. Jista' jkun ħeddiela ma jista' jkun liha.
Dit ngħidlek x'naħseb jiena, għax mhux ħanħalla ta' palmetlek mal-ewwel waħda literalment qiegħed fis-sodda jekk qed nara ma' Tisma' l-passi wkoll. tal-ħeddiela ejwa. U esperjenza oħra mbagħad li ġratli u literalment ċert għax kont f'sikti fija di. Jiena metit lil nanna xi ġifieri xi sentejn ilu u kelli bont qawwi ħafna magħha ġifieri, ħafna. Kelli nitla fuq il-bejt għal xi ħaġa, ġifieri għal konna nirranġaw rrid nitla xi ħaġa biex inġiba dak it-tip u rid nagħlaq il-bib warajja. U għaddek it-taraċ wieqaf. U x'immur biex nagħlu. Jien bissaħ kelli l-affarijiet l-oħra f'idi. Inħossni qed immur lura, tlift il-bilanċ ta' jan inħossni. Ħanitlaq ġifieri ġissu l-għarri tarax l-isfel, inħoss il xi ħadd iżommni minn dari. Literalment iżommni minn dari li ngħid li vera ngħid li nafsi tal-tip. Għax kont ħanaq l-aħħar ġifieri. L-esperjenza ġu l-istess post? Le, l-ewwel esperjenza fid-dar Tommy. U l-esperjenza l-oħra fid-dar tan-nanna. U l-oħra tal-ħeddiela fis-sens il-Freeport li ngħiġu li. Interessanti ħafna dil-biċċa għax hemm ħafna stejjer iktar minn dat tip li jkun hemm xi ħadd ikun ħajaqgħu hekk u jżommu xi ħaġa. Ja repetittiva, però tal-li żara stja ma nafx. Jana qatt ma smajt f'dettallek, fimt li tipo jitir li żara jerġa' jinżel. Darbtejn. U l-affarijiet iwa rajt imma hekk kastja. Literalment. Jisu iktar xi ħaġa bħal poltergeist jew hekk. Literalment sajan għadni naraħ, dritt naqri jixxemmex naqgħu kif tgħidha. Jisu qed tilmarriħek imma dritt tela dal-lużar ostja. Dritt. U għadni niftakru jinżilli fuq saqajja li minn il-barra. Ġifieri dik ċert minna sajan. Ara pereżempju tal-Freeport. Jista' jkun jħadmur biha l-moħħ. Tkun qiegħed rieqed jekk fimtni u joħloq xi ħaġa biex inti ma tibqax rieqed ħażin. Dik iwa. Minix ċert fuqha, però di tat-taraġġ u tal-liżar għadha sal-lum ġo moħħi, literalment ġifieri bikri storja xejn. Il-reversja ma tidix ġo kemm